waslu fl-aħħar il-preparamenti għall I Love MTV. U r-Radio 105 Summer Festival fuq il-Fosos tal-Florjana. U l-Valletta Pageant of the Seas fil-Port il-Kbir. Tlet avvenimenti kbar f'ġimgħa waħda biss li mistennija jiġbdu lejhom eluf ta' nies. Iżda lil hinn mill-aspett tal-mużika, is-serati bħal dawn jirrikjedu bosta tħejjijiet anke mill-lat organizzattiv, inkluż dwar l-maniġjar ta' traffiku. Ma' TVM News il-manager fit-taqsima tal-avvenimenti ta' Transport Malta, Sandro Kitcher, għall diskussjonijiet imma l-organizzaturi sabiex dejjem jitjieb is-servizz li jingħata fit-toroq ma jsirux mill-lejl għan-nar. Aħna meta nibdew daw id-diskussjonijiet ikonna pjan kif ħanaddu traffiku fejn ħanpoġġu l-uffiċjali tagħna pubbliku nippruvaw li dejjem ikollu dik l-esperjenza sabiħa li ġej għall-kunċert b'ratbatija ta' xejn ħa pjaċir u reġa' ritorna d-dar u sħiħ. L-appell tiegħu u biex min sa jattendi kemm jista' jkun ma jużax il-karozza tiegħu. Innota li trasport pubbliku sa jestendi s-servizz tiegħu u li hemm mezzi ta' trasport oħra. Ninnotaw mill-events illi it-trend xaqilbet kważi ħafna lej n-nies jużaw mezzi oħra ta' trasport biex jattendu għal dal-kunċerti. Il-mentalità illi meta nattendu kunċert tittiqaf eżatt wara l-bieb tittispiċċa għax inkella rebus ikollok, immaġna dawk il-vetturi kollha. Is-senior officer fit-taqsima tal-muturi ta' Transport Malta, David Spiteri, qal li l-kooperazzjoni tal-pubbliku hi kruċjali sabiex tiġi evitata l-konfużjoni. Dakinhar tal-MTV ħajkonna madwar 36 uffiċjal mqasmin mat-toroq. Apparti hekk ħajkonna xi muturi patrolling biex naraw li kollox għaddej kif suppost. L-appell tiegħi huwa li kulħadd jobdu l-uffiċjali tagħna ta' Transport Malta, speċjalment ta' drop-off u pickups, ħalli jkollox imur according to plan. Transport Malta sa timmaniġġja dawn l-appuntamenti permezz ta' 74 uffiċjali li għall-ewwel darba f'avvenimenti ta' dan it-tip issa jkunu mejjuna minn bodycams.